Kif il-ġimgħa ssuktat il-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-konfront ta' Ebner Akolina, fil-qorti nstema kif l-akkużat mal-pulizija qal li huwa qatel u stupra lil Polina Marja Demska wara li din irreżistietu. Akolina tiġi akkużat bil-qtil ta' Polina Demska nhar it-2 ta' Jannar li għadda janstabit mejta fi ġnien l-Indipendenza f'Taslima. Tul is-seduta tal-ġimgħa ewlenija kienet ix-xhieda tal-Ispetturi Wayne Camilleri u Xomponi. Fix-xhieda tiegħu l-Ispettur Wayne Camilleri spjega dettalji brabta mal-jum li fih seħħ ir-reat u anke dawk marbuta mal-interrogazzjonijiet tal-Pulizija mal-imputat. Fil-fatt l-Ispettur Wayne Camilleri spjega kif Ebner Akolina qal il-Pulizija li x-xitan qallu biex jagħmel dan kollu ma dan kollu huwa wettaq bisters tal-pjan li kellu. Spjega wkoll kif Akolina qal li lil Demska ma rridx iweġġagħha daqshekk ma dan kollu li ġara ġara. Allegatament Akolina qal ukoll kif il-ħna qalulu biex waqt li kienet jistupra lill-vittma huwa jitfa' l-isperma ġewwa madankollu huwa ma rridx għax jemmen li meta wieħed jagħti l-isperma tiegħu ikun qed jagħti ruħu. Fil-qort intqal ukoll kif kemm Demska u kemm Ebner Akolina deru ftit metri l bogħod minn fejn seħħ ir-reat minn fuq l-istess kamera tas-sigurtà minn ħanut tal-merċa. Ingħataw ukoll dettalji li ħarġu mill-awtopsja fuq il-katavru tal-vittma fejn fiha der ċar li Demska ġiet malqa filwaqt li kellha ksur fil-kustilji u feriti ġewwa l-parti privata tagħha bħalli kieku ġiet ippenetrata b'xi ħaġa appuntata. Nataw ukoll dettalji dwar l-interrogazzjonijiet li kellu Ebner Akolina kif hawn saru ħafna mistoqsijiet dwar l-istat ta' saħħa tal-imputat. Intqal kif fil-waqt li l-imputat kien fi stat ta' saħħa tajba kien hemm ukoll istanzi fejn huwa għamel referenzi għal films partikolari li jirrelata magħhom fosthom Clockwork Orange li jikkonċerna karattru prinċipali li jintbagħat il-ħabs fuq tielu stupru. Ġie remarkat ukoll kif f'istanzi partikolari Akolina waqa' mal-art fil-bidu tal-interrogazzjoni. Intqal ukoll kif Akolina nfaqa' jidħak meta ġie mistoqsi dwar xhieda ta' persuna li fl-2020 allegatament ġiet iffastidjata mill-amputat fuq Instagram wara li bat ritratt tal-isperma tiegħu fuq tissues. Tul il-kumpilazzjoni assista wkoll l-avukat tal-familja tal-vittma Stefano Filletti. L-avukat Mario Mifsud serva bħala l-avukat tal-imputat. Il-każ ġie aġġornat għat-2 ta' Settembru.